Ta' spiss nisimgħu il-frażi anzjanità attiva u minn nhar is-6 ta' Settembru dawn l-anzjani li baqgħu attivi fil-ħajja soċjali u personali tagħhom jistgħu jkunu nominati għal premju annwali tal-anzjanità attiva. Dan huwa premju li jiċċelebra l-ħajja u jagħti ġieħ lil dawk l-anzjani li ma remewx ix-xugaman u komplew jispiraw il-ġenerazzjonijiet l-oħra. Biex jingħata l-premju inħatar bord tal-għażla mmexxi mill-Professur Karmel Borġ biex janalizza s-sottomissjonijiet u jagħżel ir-rebbieħ. Staqsejnieh x'inhuma wħud mill-karatteristiċi li se jfittxu fir-rebbieħ prospettiv. Irridu naraw li l-attività tiegħu hija attività tal-lum u kif għadt qabel l-attività tal-anzjan tagħmel differenza. Differenza fil-komunità, differenza fuq livelli differenti. U sintendi dawn se jiġu nominati min nies u parti mill-deskrizzjoni tal-min jinnomina hija propju x'differenza dan il-persuna qed jagħmel għalija forsi personali u fil-komunità. Is-Segretarju Parlamentari Justin Caruana spjegat l-avvanzi li l-anzjani jagħmlu f'pajjiżna fl-aħħar sena grazzi għall inizjattivi tal-Gvern bħall-introduzzjoni ta' kurrikulu akademiku fid-day centers. Din l-inizjattiva biss riżultat biex Malta tinsab fit-tielet post minn pajjiżi Ewropej oħra li għandha anzjani attivi fuq il-midja soċjali grazzi għal taħriġ fl-informatika. Naturalment il-ħidma ma taqafx hawnhekk. Meta wieħed iqis li wieħed minn kull 4 mill-popolazzjoni tagħna huma anzjani ifisser li għandna riżors umani li rridu ninvestu fih. U ħankunu qegħdin ukoll naħdmu ma' diversi ministeri oħrajn u ma' diversi entitajiet oħrajn biex il-programmi eżistenti ġewwa pajjiżna nkunu nistgħu nestenduhom għall-anzjani ovvjament biex nittargetjaw il-bżonnijiet tagħhom u anke l-potenzjali li huma għandhom. In-nominazzjonijiet se jintlaqgħu mis-segretarjat mis-6 sa 27 ta' Settembru minn fuq is-sit elettroniku tal-istess segretarjat.